għandna konflitt ġo fiha bejn dawn il-ħarsiet differenti illi jsemmi Duncan fil-poeżija. Irmiet. Kienet sabiħa u rajta tniżżel rasa quddiem is-saċerdot. Bħal lejl kien iswed l-istar fuq ġbina u l-ħlewwa ta' ħarsita qatt ma refet mill-art, anqas idea ma ħallet minn xulxin. Magħluq fi ħsiebu għamel salib birmiet fuq ras ix-xebba il-bniedem Talla u ftakar lis-sen mara li inti trab u terġa' trab. Miġbura f'dik it-twissija ħarġet qajla mill-Knisja x-xebba u ma xerditx ħarsita mat-triq hi għaddejja. Bosta fuq għajnejn intefgħu u mxew magħha, bosta qlub ħabtu maġġel bħalma kien imaġġel id-daqq tal-passi tagħha. U meta wrajja nagħlaq bieb li ħbija minn kull ħarsa, baqgħet l-għajnejn tixtieq u l-qlub titniet. Irmiet ta' Duncan hija poeżija interessanti ħafna il għaliex fiha nara ħafna tensjoni, ħafna enerġija, imma enerġija li għandna konflitt ġo fiha bejn dawn il-ħarsiet differenti illi jsemmi Duncan fil-poeżija. Għandna dan l-oġġett tal-ħarsa li hija mara, imbagħad għandna is-suġġett tal-ħars illi huma l-irġiel li qegħdin jattendu għal din il-qudies u l-qassis innifsu. Il-koll jikkonċentraw fuq din it-tfajla li interessanti ħafna hija nieqsa mill-ħarsa. Il-kritika feminista kellha iktar tard, ħafna iktar wara ma nkitbet il-poeżija, titkellem ħafna fuq il-ħarsa, fuq ir-relazzjoni inekwa bejn min iħares u minnu l-oġġett tal-ħarsa. U naħseb li din il-poeżija hija eżempju ċar ħafna, eżempju sabiħ ħafna, eżempju f'waqtu ħafna ta' xi ġifieri meta jkollok din it-tensjoni tal-ħars.